Mijiet attendew biħġarhom l-Open Day li saret fl-Akademja tal-Korpi Dixxiplinati f'Takandja, fejn setgħu jesperjenzaw ġurnata mal-korpi dixxiplinati ta' pajjiżna u jieħdu sehem f'attivitajiet għall-familja kollha. Bejn nofsinhar u s-sitta ta' filgħaxija, dawk li attendew setgħu jsegwu mill-qrib il-ħidma tal-ħaddiema mill-Aġenzija Servizzi Korrettivi, mill-Forzi Armati ta' Malta, mill-Korp tal-Pulizija u mid-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili. Kien hemm żoni bwirijiet differenti fosthom tal-armi u tal-isparar u vetturi li jintużaw f'każijiet ta' emerġenza, bħal ta' Rapid Intervention Unit, muturi tas-sezzjoni tat-traffiku u vetturi tat-tifi tan-nar. Dawn iżlu wasel ma' tfal li ħatfu ċans u daħlu fil-karozzi jew rikbu l-muturi u daqqew il-ħornijiet li s-soltu jisimgħu fit-triq. Għajnejhom xelu mal-li rikbu l-vetturi tat-tifi tan-nar li s-soltu jiraw fil-films jew fuq l-aħbarijiet. Kien hemm ukoll obstacle course li niżel Selma ċkejknin li marru biħġarhom biex jippruvaw jelbu l-ostakli. Għamilna l-OCR, għamilna ħafna obstacles u rajna l-pulizija. Għaddejt mit-tunnel. Great. U qed tieħu pjaċir? Iwa. Rajt il-pulizija. Jien krajt fuq il-motor tal-pulizija. U ħadd pjaċir ħafna fuq. L-obstacle course kienu qed jieħdu ħsiebu ħaddiema tal-Protezzjoni Ċivili. Id-direttur tal-operazzjonijiet qalilna li b'dawn l-ostakli it-tfal jieħdu toma tax-xogħol li jesperjenzaw dawn il-ħaddiema ta' kuljum. Ovvjament aħna x-xogħol tagħna huwa kollu ostakli, allura nagħmlu obstacle course fejn it-tfal ikollhom idea ta' mhux ngħaddu aħna. Dejjem ovvjament aħna b'attenzjoni kbira li ma jweġġawx, imma huma jkollhom dik l-avventura li jaraw fuq it-television fireman doħal minn ġobib imbagħad tabib tal-asellum tal-naqrawoli. Allura nagħmluhom dik id-daqsxejn logħba ħanejdula hekk biex huma idoqgħu toma tax-xogħol tagħna. Sezzjoni oħra li ntoġbot sew mit-tfal kienet dik tal-forensika tal-Pulizija. Hawnhekk hawn tal-pulizija u ħajieħdu l-fingerprint. Uħdu fingerprint u trid jiġi pulizija. Surġent f'din it-taqsima spjegalna aktar fid-dettall dak li esperjenzaw it-tfal. Bħalissa kif qed nagħmel bil-kollegi tiegħi qed nurhom kif nieħdu l-fingerprints minn fuq is-sinks, kif ukoll meta l-kollegi tagħna jkunu qed jieħdu l-fingerprints minn fuq il-persuna. Il-powders u l-equipment li qegħdin nużaw aħna li nużaw fuq is-sins qed jużawhom huma wkoll biex ikunu jistgħu jieħdu l-fil tax-xogħol tagħna u wkoll il-fil ta' kif l-affarijiet qed jaħdmu ġewwa l-laboratorju tagħna. Fuż dawk li attendew iltqajna ma' tfal li diġà jafu li jixtiequ jaħdmu fis-settur u oħrajn li qegħdin fi stadju li jesploraw karrieri differenti biex jifhmu triq li jixtiequ jaqbdu f'ħajjithom. Jien għandi 13-il sena u qed nara ħafna karrieri differenti, hemm ħafna nies, ħafna gost, għaw tal-protezzjoni ċivili, għaw il-forn tal-ħabsa, ħafna affarijiet differenti u anke nies li forsi jinteressaw ruhom. Illum ġej ġurnata mal-familja, ġejna naraw dawn l-affarijiet sbieħ interessanti. Jien la nikber nixtieq nsir pumpier għax dejjem kienet il-ħolma tiegħi u naraw x'jiġri fil-futur. Din l-Open Day tagħmel parti minn kullana ta' attivitajiet li qed jiġu organizzati minn ministeri differenti u entitajiet governattivi li qed isiru matul dan ix-xahar kull tmiem il-ġimgħa.